L-ewwel ħaġa li trid tagħmel tmur fuq certificatvaccine.gov.mt tista' u s-sistema qiegħda online, jiġifieri trid jew through mobile jew fuq il-computer tiegħek. Jekk ikollok trid tara xi mistoqsijiet komuni tista' tafas l-FAQs il-bqija tiġġenera il-ċertifikat. Kif inqal tajjeb, iċ-ċertifikat ma joħroġ jekk ma jkunux għadhom għaddew 14-il ġurnata mill-aħħar doża. Trid taċċetta il-privacy policy jekk tkun trid taqra fil-kumdità tiegħek kemm tafas il-kliem u jitla id-dettalji kollha. Kif taċċetta jieħdok biex inti tkun tista' tillogja. Mela, jekk inti tagħżel li tillogja bl-ID hija familjari ħafna min-nies li ddaħħal l-ID, il-password u tillogja. Kif inti tillogja tieħdok fis-sistema tagħna u ikollok l-ID card number tiegħek u d-date of birth tiegħek u trid ukoll iddaħħal it-tieni doża tal-vaċċin fl-AstraZeneca, l-Pfizer jew il-Moderna jew inkella l-unika doża fil-każ ta' Johnson & Johnson. Tissottometti u jekk kollox id-dettalji huma kollha verifikati joħroġ iċ-ċertifikat. Jekk tagħżel il-login alternattiv, trid iddaħħal l-ID card number, id-date of birth, id-dokument ta' wara tal-ID card u fl-istess każ bħalma milna qabel l-aħħar doża tal-vaċċin. Tissottometti. Ħilna naqra. U jekk id-data tkun validata joħroġ iċ-ċertifikat. Dan huwa ċ-ċertifikat uffiċjali tagħna. Kif qed taraw huwa maqsum f'erba' biex jekk inti tipprintjah tkun tista' tirwieħ jew inkella tista' ġorru fuq il-mobile tiegħek b'mod elettroniku. Ħanispjegalkom naqra kif inhu iċ-ċertifikat għandek naħa minnhom għandek barcode li tieħdok fis-sit għal min jiċċertifika il-vaċċin, għandek eżatt ħdejha id-dettalji tal-persuna ta' min hu iċ-ċertifikat, għandek il-barcode li hija unika u li hija importanti għal validità taċ-ċertifikat. In-naħa t'isfel għandek iċ-ċertifikat id-dettalji tat-tilqima li inti ħadd u mbagħad in-naħa l-oħra jurik meta ħareġ iċ-ċertifikat. Bħalissa inti tista' toħroġ iċ-ċertifikat iżjed minn darba, forsi titilfu jew ma tistax issibu, però importanti li dejjem l-aħħar wieħed li inti toħroġ huwa iċ-ċertifikat validu. Għal min ikollu xi diffikultà biex joħroġ ċertifikat jew ma jaqbilx id-data li jissottometta iċempel 145 jew inkella fis-sistema stess għandek formola li inti timla skont il-preferenzi tal-persuna ovvjament. Il-vaccine card kull minħal vaċċin huwa familjari miegħu, importanti ninnotaw li da mhuwiex iċ-ċertifikat uffiċjali. Iċ-ċertifikat uffiċjali huwa dak li jiena urejtkom. Jiġifieri din il-kard ma tieħux post iċ-ċertifikat uffiċjali. Kif diġà ntqal biex għal min irid jara l-validità taċ-ċertifikat, iċ-ċertifikat irid ħajintuża meta inti tiġi lura minn barra minn Malta u għal viżitaturi tad-djar residenzjali. Jekk ikun hemm stabilimenti li jixtiequ jużaw iċ-ċertifikat fl-istabiliment tagħhom, jibagħtu fuq iċ-ċertifikat.vaccine@gov.mt jipprovdu l-isem tal-kumpanija, l-indirizz, l-email, il-numru tat-telefon u t-tip ta' negozju tagħhom ħalli il-sottomissjoni tagħhom tiġi evalwata biex naraw jekk għandhom xi kollhom aċċess biex jivverifikaw. Nirrepeti għall-aħħar darba biex tidħol fuq il-portal trid tikteb ċertifikat vaccine.gov.mt.